Jiena m'għandix problema fejn jidħol il-kontenut tal-messaġġ per se, fis-sens li dak li qal il-Prim Ministru huma kollha kisbiet li għamel il-Gvern illi wieħed bil-forsi jaċċetta li hekk hu. Ġifieri il-miżuri li semma kienu kollha miżuri li ħal il-Gvern naħseb kienu kollha miżuri pożittivi. Il-problema tiegħi imma mhijiex kif jidher li għal ħafna minn fejn ġiet il-Ċina u l-kuntratt u l-Ċina ta' mini u ħaġa oħra. Il-problema li għandi jiena bil-messaġġ partikolari u għalli ma jidhirlix li kien messaġġ tal-ewwel tas-sena ta' Prim Ministru. Naħseb kien iktar messaġġ tal-ewwel tas-sena ta' mexxej ta' partit politiku. Jiena jidhirli li meta l-Prim Ministru, any Prime Minister, mhux dan biss ikun qed jindirizza lin-nazzjon fl-ewwel tas-sena jew lejlit il-miliet jew f'kwalunkwe okkożjoni oħra illi nerġa' ngħid ikun qed jindirizza lin-nazzjon mhux lill-sezzjoni tan-nazzjon kbira jew kemm kbira dik is-sessjoni, kont nistenna li jiddiskuti jew isemmi suġġetti oħrajn. Pereżempju stennet li l-Prim Ministru jitkellem dwar it-traċedji li għaddejjin madwarna tal-immigrazzjoni ġifieri. Kont nistenna wkoll il-Prim Ministru jitkellem dwar il-valuri tas-soċjetà Maltija u kif irridu nkomplu naħdmu biex il-valuri tas-soċjetà Maltija insaħħuhom fi żmien li ġej. Kont nistenna wkoll li l-Prim Ministru jitkellem dwar ċertu oqsma li forsi iħoss il-Gvern tiegħu naqas il-nazzjon, naqas il-poplu u fejn jħoss li he needs to make amends in the coming years. Ma naħsibx li kien messaġġ ta' Prim Ministru lin-nazzjon. Naħseb dak kien iktar messaġġ li kellu jsir fuq bir-rispett kollu fuq stazzjon ta' partit lil partitarji ta' dak il-partit.